Il-Partit Laburista għaddej minn orġa ta' patti sataniċi. Kien dan it-tip ta' diskors li karatterizza l-eluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Bl-osservatur politiku Paul Bonello jiddeskrivi l-Partit Laburista bl-aktar mod dispreġattiv. Din l-orġja ta' patti sataniċi li għaddej minna l-PL. Dan id-diskors li anke kien rapportat bi prominenza fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista wassal għal kundanna tal-Partit Laburista nnifsu li permezz ta' stqarrija qal kif il-Partit Nazzjonalista sab il-qiegħ fil-waqt li rrimarka kif dan l-aġir jikxef kif il-baġġet tas sena d-dieħla li kien preżentat fl-aħħar ġimgħat deq l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Fost id-diskorsi mimli attakki lejn kull min m'għandux l-istess fema tagħhom, tkellem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li reġa' tenna li l-Partit Nazzjonalista rrid li jagħmel diskussjoni fuq il-popolazzjoni. Nagħmlu diskussjoni nazzjonali fuq il-popolazzjoni. Dan minkejja li l-Gvern diġà qed jieħu azzjoni fuq il-ħaddiema barranin bħala parti mill-popolazzjoni ta' pajjiżna, b'mod partikolari dawk li jaħdmu fl-oqsma tal-food couriers u tal-white plates. Minkejja dawn in-nuqqasijiet, fid-diskors tiegħu Bernard Grech għalhekk. Qegħdin hawn biex nofrulek viżjoni għas-snin li ġejjin. Grech għalhekk anke wara nuqqas ta' pre-budget document mill-Partit Nazzjonalista u wara li l-ikjar ta' dokument mingħajr sustanza li kellu jservi ta' hekk.